Permezz ta' avviż legali ġdid li ddaħħal it-tlieta, il-minimu tal-multi li jinħarġu jridu jitħallsu fuq il-post dawk imsejħin on the spot fines żdied minn 25 euro għal 50 euro. Il-miżura li għadha kemm ġiet introdotta fl-aħħar ġimgħat għandha lan li ssaħħaħ l-infurzar tal-liġi kontra dawk il-barranin mhux residenti fostna u bekk żdied l-effett tad-deterrent kontra min jinqabad jikser ir-regolamenti. B'messaġġ fuq il-midja soċjali, il-Prim Ministru Roberta Bella tenna li meta l-liġi tkun infurzata b'mod effettiv jirbaħ kulħadd waqt li l-Gvern se jkompli jieħu d-deċiżjonijiet meħtieġa biex ir-regoli jiġu rispettati. Żied li jinforzar aktar effettiv tal-liġi hu kruċjali biex ir-regoli jiġu osservati, filwaqt li tenna li se jkompli jimplementa miżuri oħrajn biex jiżgura konformità akbar mal-liġi. Bil-qafas legali ġdid, il-ħlas tal-multa jrid isir immedjatament fil-ħin li tinqabad il-kontravenzjoni u bekk jissejjaħ l-infurzar tal-liġi. Fl-istess ħin, jekk persuna ma tħallax il-multa, jinżammilha l-passaport jew id-dokumenta li vjaġġar sakemm tħallas dak dovut minna. Ma dan, l-introduzzjoni tal-on-the-spot fines ukoll tagħmilha possibbli li turisti jiġi riferuti biex jitkeċċew mill-pajjiż qabel biss tintemm il-btala tagħhom. Sa dan it-tant, il-Ministru għall-Ġustizzja, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima spjega li fejn il-liġi diġà tipprevjeni pjena minima ogħla, din tibqa' tapplika biex ma tingħatax pjena inqas minn dik prevista għar-reat. L-avviż legali l-ġdid jkompli jibni fuq il-miżura introdotta x-xahar li għadda favur multi dwar reati minuri u kontravenzjonijiet. Il-Ministru Grima qal li dan l-avviż legali hu pass ieħor lejn sistema ta' ġustizzja aktar effettiva u ġusta, waqt li l-Gvern jibqa' impenjat li jsaħħaħ l-infurzar tal-liġi u r-rispett lejn ir-regoli. Irdoppjajna dak li huwa l-minimu pagabbli f'dawn iċ-ċirkostanzi marbuta mal-on-the-spot fines. Dan jagħti aspett aktar leġittimu, aspett ta' aktar rispett anke lix-xogħol illi jagħmlu l-forzi dixxiplinati tagħna, imma fuq kollox dan huwa proċess ħaj. U allura bl-istess mod li rajna din l-evoluzzjoni ħankomplu nsegwu, ħankomplu nagħmlu l-evalwazzjoni tagħna u propju nkunu pronti sabiex jekk hemm bżonn iva nkomplu nagħmlu dawk l-emendi kollha neċessarji sabiex ir-residenti jingħataw serħan il-moħħ. Sa dan it-tant, il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Glenn Bedingfield laqa deċiżjoni b'kitba fuq il-midja soċjali u tenna li hemm każi fejn iż-żieda fil-multi se tkun 7 darbiet aktar u dan waqt li l-Gvern qed ikompli jisma' tħassib taċ-ċittadini u jaġixxi b'mod konkret.